Salm 23 wa salm għal poplu talla u għet titkellem minn punta di vista ta' naċ. Alla jirrevela li l-nifsu bħala raj bosta drabi fil-Bibja. Ġesu jitkellem sew fuq l-nifsu li huwa raj. Alla jiddilja ma' l-poplu tiegħu bħala naċ. Xi tfisser? Il-mulej u raj tiegħi xejn ma jonqosni. Alla jrid jiena u inti nsiru nafu lil-Alla bħala raj tagħna. Alla bħala raj għandu rwol ukoll ta' missier. Meta inti tafu bħala raj tiegħek vera, inti tista' tgħid li verament xejn ma jonqosni. Ħajkollok il-benefiċċji ta' dawn il-punti kollha li semmew fis-Salmi 23. Ta' inti għandek li r-raj jmexxik għaliex fil-ħajja jkollok ħafna problemi. Però jekk tħalli r-raj jmexxik anke jekk inti għandek gwerra dejjem madwarek, il-raj jmexxik fil-paċi. Ġesu lilek ħares lejk bħala naġa qabel ma raftu, qabel ma tħalt fil-merħla di. Jiena u inti nistgħu nkunu nafu dan is-san, imma l-mulej jridna nsiru nafu lir-raj.